Deneyimli bir şov a, limurna meles periyanta, jopa yeysin as şotiyat minna. Kellim li habib tiyey, usa sini yekki riçin murmachon, l-Ethiopia. Ve metz tal fondazzjoni ġesu fil-proxmu, tadum George Grima. Il-moviment ġesu fil-proxmu jien l-pajizi fuqra bħal-Brazil, Kenya u Ethiopia. Fl-Ethiopia jimmirħula bħal-Liwan, Dekja, Boka, Bonga, Nata u oħrajn. Li dan il-moviment bnilhom knejjes u skejjel biex jgħin lin-nies jiċċivilizzaw ruhom u anke jagħmuhom fuq Alla. Dan il-moviment bena raħal ukoll fil-belt ta' Ġimma lill-Ebruzi li aħna kellna x-xorti wkoll li mmorru nżuruhom. Bdejna niġbru fondi biex nibnu borħol ġo raħal jismu Liwan u b'hekk qabel morna rnexxielna waslu l-ilma lil dawn in-nies. Aħna morna l-Etjopja bejn id-9 u 30 ta' Settembru. In-nies tal-postijiet f'morna laqgħuna tajjeb ħafna u għalkemm il-faqar kont missu bidejk għax hemm min la għandu dar fejn jolqod u lanqas ħwejjeġ. Ferħu u daru ħafna bilna. Aħna konna nixtrulhom il-ħobs, inżelġu biċ-ċikkulata u nagħduh lit-tfal. Anke qassamna ħilu, mediċini u ħwejjeġ lil minnu fil-bżonn. Għennihom jibnu knisja ġewwa raħal ta' Boka. Peress li hu pajjiż Ortodoss, l-ftit Kristjani li hemm huma reliġjużi ħafna. Konna nibqgħu skantati meta l-qudiesa tarahom ġejjin minn kull imkien. Darba minnhom kien hemm wieħed għami u l-qassis qallilna li dan mexa saatejn biex ġie l-qudies. Għalkemm hemm ħafna faqar u mart ma tisma' l-ħadd igerger u jgħixu b'mod kontent il-preżent. Bħala parti mill-formazzjoni tagħna s-seminaristi matul is-sajf, aħna nkunu mistiedna nagħmlu xi esperjenza ta' volontarjat. Meta bdejt naħseb ftit fejn semmu bdejt inħoss il-ħajra din l-esperjenza tkun waħda missjonarja, u għalhekk ħsibt li nagħmel din l-esperjenza missjonarja ġol Albanija madum Manuel Kutajja. Infatti, din seħħet bejn 12 ta' Wissu u 28 ta' Wissu 2014. Inħoss li verament kienet esperjenza li li b'mod personali ġelitni napprezza aktar l-affarijiet li għandna u xi kultant ħidhom for granted. Iktar mill-li faqar materjali li huwa preżenti wkoll, inħoss l-akbar faqar dal-pajjiż huwa dak edukattiv. Dan komplejt nikkonfermah meta mort fil-parroċċa li tagħha Dum Manuel u Kappillan, fejn rajt grupp imdaqqas ta' żgħażagħ li huma mill-aktar nies edukati, però minħabba n-nuqqas ta' xogħol fil-pajjiż jispiċċaw jgħaddu l-ġurnata fil-pjazza jpejpu jew inkalli jaħdmu l-għala, fejn però ma tantx isibu fejn ibijgħu l-prodotti tagħhom u allura ħafna drabi t-tbatija tagħhom fl-alqa tkun għalxejn. Dan iwassal biex Dum Manuel juhu ħsiebhom l-ewwel nett b'mod ekonomiku billi qasmilhom l-għajnuna tintbagħat mill-parroċċa ta' St. Lawrence u grupp ta' Ingliżi li jibagħtulu wkoll xi għajnuna. Għalkemm dawn huma ta' għajnuna, però nħoss li mhumiex biżejjed. Infatti, ma' dan it-tip ta' għajnuna, trid ukoll toħloq attivitajiet biex b'hekk dan iż-żgħażagħ ikollhom fix jgħaddu l-ħin. Sakemm domt ma' Dum Manuel, għentu jorganizza ġita għall-baħar, fejn xi wħud minnhom din kienet l-ewwel darba li marru l-baħar. Barra l-baħar morna wkoll il-Montenegro u l-Kosovo fejn ħadna magħna erba' żgħażagħ li qatt qabel ma kienu ħarġu minn pajjiżhom. Kont inħossni verament kuntent magħhom. Meta kont narhom ferħanin u mhux hekk biss, kienu jilbsu kulit, dakinhar ġibu l-kamera u jieħdu ritratt ma' kull post u kull ħaġa li tixbilhom l-attenzjoni tagħhom. Saħansitra anke ħadna ritratt ma' tanil tal-ħajwi. Barra l-ġiti li organizzajna flimkien għal dawn iż-żgħażagħ, konna wkoll ngħinu lill-familji fil-bżonn li nagħtu xi household goods u anke ikel bażiku bħal zokkor, aġin u tqiq fost l-oħrajn. Barra dawn f'ġurnata minnhom anke għandna familja li kalla bżon ta' xi reparazzjoni fid-dar tagħhom. Żgur però li l-aktar ħaġa li dan n-nies għandhom bżonn huwa Kristu, u dan jiġi mwassal lilhom permezz tas-saċerdot. Huma nies li jemnu ħafna. Kont dejjem nibqa' mistaġeb l-attendenza numeruża ta' nies, mod partikulari ta' żgħażagħ għall-Quddiesa. Mod partikulari għall-Quddiesa tal-Ħadd, fejn fl-erba' quddies tal-Ħadd li qaddis Dum Manuel dejjem laqatni rispett kbir li għandhom għall-Ewkaristija u għall-Madonna meta jitolbu d-dalba ta' Rużarju.
Ejja mela flimkien illum, f'dan jum id-dedikat għall-missjoni. Nitolbu għall-missjonari tal-parroċċa tagħna u tad-dinja kollha biex il-mulej ikompli jberikhom. Ħalli mhux biss jgħinu lill-familji fil-bżonn permezz tal-flus u l-ikel, iżda fuq kollox nitolbu biex ikunu missjonari qaddisa li jwasslu lil Kristu lin-nies li tant kienu għall-qalb Ġesu. Tant li darba Ġesu fil-Vanġelu qal: "Tassew, tassew ngħidilkom, kull ma tagħmlu wieħed mill-iżgħar fost dan ħuti, għamiltuh." Tul is-sena li għaddiet, kelli xorti nqatta 10 xhur fil-missjoni tas-saċerdot Awċi Don Anton Grech fil-Gwatemala. Nista' ngħid li kienet esperjenza li għenitni mbiddel il-viżjoni tal-ħajja għax hemmhekk iltqajt mal-bniedem il-batut. Weġġajt meta bdejt ninduna li ħafna mill-faqar f'dan il-pajjiż u frott l-inġustizzja soċjali. Il-pajjiż u sinjum ħafna fir-riżorsi naturali, imma sa frattant il-ġid qassam ħażin ħafna. Fejn jidher l-aktar il-faqar? Issib nies li huma morda minħabba l-malnutrition għax neqsin minn l-ikel varjat. Issib min m'għandux dar diċenti fejn jgħix, issib min qed jgħix maqtuħ mis-soċjetà. Għal kwalunkwe ħaġa irid jimxi ħafna. Hemm ħafna li m'għandhomx possibilità li jiddewwew fl-isptar. Imma l-akbar faqar jinsab fil-fatt li ħafna min-nies għalkemm jixtiequ jtejbu s-sitwazzjoni tagħhom ma jistgħux għax is-servizz tal-edukazzjoni f'dan il-pajjiż u fqir ħafna. Mingħajr edukazzjoni wieħed ma jistax jimxi l quddiem. Ġejt mill-qoh minn poplu li għal 35 sena sħaħ sal-1996 bata gwerra ċivili. Xi tfisser gwerra ċivili? L-armata tal-Gwatemala kienet qed toqtol lin-nies tal-Gwatemala stess. Fratriċidju se jaħlu l-Papa Qaddis San Ġwanni Pawlu t-tieni. Tul dawn is-snin ta' gwerra ċivili inqatlu mal-200,000 ruħ. Madankollu kienet tolqotni tbissima fuqhom kulħadd. Għalkemm nies li neqsin minn ħafna affarijiet għandhom l-aqwa ħaġa: it-trankwillità, is-sempliċità u sens kbir ta' akkoljenza. Għamlu minn kollox biex dritt jien inħossni qedhom. Huma nies li japprezzaw kull qatra missier magħhom. Eżempju ċar kien il-ferħ tagħhom meta waslet l-istatwa ta' San Lawrence fil-villaġġ kif qed naraw fil-filmat. Kemm kienet inizjattiva sabiħa min-naħa tal-parroċċa ta' San Lawrence. Jien nemmen li dawn in-nies ma jeħtieġux lil min jitħassarhom, imma jeħtieġu lil min jgħinhom ikunu nies aħjar. Din il-missjoni ta' Don Anton dan il-post. Missjoni li twettaq permezz tal-ħafna ġenerożità tal-poplu Malti Awċi. Żgur li l-isbaħ don li Alla tal li kull wieħed waħda minna hi il-fidi. Li tkun missjonarju tfisser li taqsam il-fidi tiegħek mal-oħrajn. L-esperjenza tiegħi fil-Gwatemala kienet esperjenza ta' fidi. Jien qsamt il-fidi x'kejkna tiegħi ma' dawn in-nies u huma ddew li ftit lill-fidi kbira li għandna. Aħna l-koll msejħin biex nkunu missjonari. Kull wieħed fl-ambjent tiegħu jew tagħha. Għatuhom intom xieklu. Int x'se tagħmel?